27.7% tal-popolazzjoni esperjenzaw abbuż fiżiku jew emozjonali matul it-tfulija tagħhom, waqt li 27.1% minn dawk li esperjenzaw forma ta' abbuż huma subien u esperjenzaw dan l-abbuż minn missierhom. Skont dan l-istħarriġ li sar mill-NSO fl-2022, 3.4% tal-popolazzjoni ta' taħt il-15 sena esperjenzaw abbuż emozjonali u 1% esperjenzaw dan l-abbuż minn xi qarib tagħhom. B'nofs il-persentaġġ ta' dawk li esperjenzaw abbuż matul it-tfulija tagħhom jagħmlu rapport lill-pulizija jew jitkellmu ma' xi adult. 60% ta' tfal li esperjenzaw abbuż sesswali kellhom bejn il-11 u l-15 sena, waqt li kważi 40% kienu taħt l-10 snin. L-istħarriġ juri wkoll li wieħed minn kull 5 persuni taħt il-15 sena esperjenzaw abbuż emozjonali jew fiżiku bejn il-ġenituri tagħhom. Is-servej li fih ħadu sehem mal-5,000 persuna wera li 11% tal-irġiel u iktar minn 27% tan-nisa esperjenzaw forma ta' fastidju fil-post tax-xogħol. B'12% jgħidu li esperjenzaw lil xi ħadd jiċċassa lihom jew iħares lihom b'mod malizzjuż. 10% jgħidu li esperjenzaw ċajt baxx u madwar 5% qalu li esperjenzaw tbabbis mingħajr kunsens. Madankollu aktar minn nofs il-popolazzjoni temmen li fil-post tax-xogħol ma jsirx sexual harassment, waqt li aktar minn 18% qalu li l-fastidju huwa komuni ħafna jew pjuttost komuni. L-istħarriġ wera wkoll li terz tal-popolazzjoni li ġieli ħadmet ma tafx mezz kif tista' ssib għajnuna dwar sexual harassment fil-post tax-xogħol stess. Dan l-istħarriġ wera li 22.5% tal-persuni li ġieli kellhom partner intimu esperjenzaw qatt ta' vjolenza tal-inqas darba u l-persentaġġ jola fost koppji ta' anqas minn 30 sena. Ftit inqas minn 5% esperjenzaw vjolenza mill-partner li qegħdin f'relazzjoni miegħhom fil-preżent, waqt li ftit aktar minn 18% esperjenzaw vjolenza mill-ex partner tagħhom. Fost dawk li esperjenzaw abbuż mill-partner tagħhom, 21.3% esperjenzaw abbuż psikoloġiku, waqt li 10.4% esperjenzaw abbuż fiżiku jew sesswali, inkluż daqqiet ta' ħarta, ħruq, daqqiet ta' pon, attentat ta' stupru, atti sesswali bla kunsens kif ukoll li jisfurzaw atti sesswali ma' persuna terza. Dan l-istħarriġ wera wkoll li hemm perċezzjoni akbar li ssir vjolenza mill-partners fuq in-nisa milli fuq l-irġiel, hekk kif 80% jemmnu li ssir vjolenza intima fuq in-nisa.